Iż-żgħażagħ minn kull rokna ta' Birżebbuġa jnaqdu għal villaġġ sportiv organizzat mill-Kumitat Sportiv tal-Partit Laburista u l-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa. Kull tim illi ħasem ingħata medalja għal parteċipazzjoni. One News kien fuq il-post u tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista George Azzopardi li ma naspjega li l-iskop ewlieni tal-attività u li kulħadd ikollu ċans jipparteċipa. Attività kompletament differenti, attività mhux politika fejn iltqajna ma' numru ta' żgħażagħ, ma' tfal, iltqajna ma' adulti wkoll li ħadna sehem f'diversi disċiplini differenti sportivi. Kienet attività wkoll għall-familja, kien hemm ħafna numru ta' ġenituri wkoll li jakkompanjaw it-tfal u żgħażagħ tagħhom. Ma' One News Azzopardi spjega wkoll x'tip ta' sport setgħu jipparteċipaw fih dawk preżenti, illi inkluda anke kompetizzjonijiet żgħar għat-tfal. Kien hemm numru ta' disċiplini wkoll, kellna sailing, kien hemm ir-regatta, kien hemm il-beach soccer, water polo, BMX, insomma, numru ta' disċiplini li fl-istess tara il-parteċipazzjoni u anke dak l-entużjażmu ta' daw iż-żgħażagħ propju f'dil bajja sabiħa wara kollox.